ktieb bl-isem ta' Global Aging, Comparative Perspectives on Aging and the Life Course, illi fih jiġbor il-perspettivi ta' kif bniedem jikber fl-età u l-effetti tal-aspetti soċjali fuq l-identità, ingħata premju tal-ktieb tas-sena fl-Istati Uniti għall-2020. Kapitlu sħiħ minnu, Towards an Age-Friendly Urban and Housing Policy in Malta, inkiteb minn żewġ akkademiċi Maltin u jiffoka fuq kif is-soċjetà għandha tinkludi lil dawk akbar fl-età u tikkunsidra l-ġid li dawn għamlu għall-pajjiż. Il-lettur fil-Fakultà tal-Ambjent Mibni Dr. Rachael Scicluna kitbet dan il-kapitlu flimkien mal-Professur Marvin Formosa u ma' għanju spjegat kif f'pajjiżna dawk kbar fl-età m'għandhomx jingħataw il-ġenb. Flimkien aħna ħarisna lejn l-aspett ta' kif inti jista' jkollok an age-friendly city. Ġifieri ħarisna lejn Sustainable Development Goals, speċjalment dak il-number 11, fejn iħares lejn Sustainable Cities, Sustainable Communities. Li jrid ikollok ċertu elementi bbażati fuq inklusività ta' kif inti anka l-ispazju miftuħ pereżempju jkun iddiżinjat, kif inti jkollok anka l-bankini, anka trasport li jkun inklusiv. Semmiet fost l-oħrajn il-kunċett ta' trasport inklusiv għal persuni ta' kull età. Fejn inti trasport huwa adattat jintuża minn kulħadd għax huwa trasport pubbliku, però għandu l-mezzi biex inti jekk ma tkunx tista' titla' l-ewwel tarġa tal-linja il-tarġa tinżel. Jiġifieri jkollok dawn l-aspetti bbażati fuq affarijiet inklusivi li jkunu miftuħin, jiġifieri jkollok inti opportunità li mhux tiġi priġuniera tad-dar tiegħek għax inti għandek ċertu età, iżda tinkoraġġik biex inti tibqa' tipparteċipa b'mod attiv fil-komunità. Fil-ktieb tissemma wkoll l-importanza ta' forma ta' akkomodazzjoni fejn bniedem jista' jgħix b'mod indipendenti. Imma naħseb l-iktar ħaġa importanti hija li l-akkademja u t-teorija ma nħalluwiex biss għal-ġol librerija, ma li wkoll noħolqu l-aspett prattiku tagħha. Infatti fl-aħħar tal-ċapter aħna nagħmlu xi rekomandazzjonijiet ta' kif il-policies ġewwa Malta anke fejn tidħol il-housing jistgħu jimprovjaw biex ninkunu iktar inklusivi.